قبلهم على اليد. Inselmulkom u nilqawkom għal shooter tal-ħadd tullhom programm speċjali. Iva, u aħna bħassoltu jekk taraw xi ħaġa interessanti dan huwa l-email u dan huwa l-WhatsApp. Ħuss, u llum ħankun nagħmlu il-programm fuq San Pawl. Imma kieku kellna nistaqsu San Pawl. Kif spiċċaw? Ma nafx. Xart li jifhem. L-Atti tal-Apostli jurina li Pawlu dama u Malta 3 xhur. Billi hu kien ċittadin Roman, appella li ġi sentenzjat u ġustizzjat mill-Qorti Imperjali. Ir-rakkonti kollha juru tal-Atti tal-Apostli, l-awtur San Luqa li kien awtur kompetenti bi Grik mill-Isbaħ għax anke kellu l-professjoni ta' tabib, jirrakkonta kważi f'dettalji mill-Isbaħ imma il-vjaġġ pass ma' Pawlu. Imma l-vjaġġ ma kienx direttament ta' Ruma, minn hemmhekk l-ewwel marru Mira bl-ewwel vapur. U mbagħad qabad it-tieni vapur minn Mira li kien se jgħadda minn taħt Kreta u spiċċa hawnhekk nawfragat f'Malta, it-tieni vapur, u mbagħad minn Malta għal Ruma qabad vapur. Ġifieri Pawlu biex wasal Ruma kellu jaqbad 3 vapuri, 3 xwiema. Issa li kieku San Pawl kellu jaqbad u jiġi llum. Kif nilqgħu? Up life minn ġewwa Detention Department fej il-biraħ bil-lej daħlet dajsa klandestinament u ħabtet ma' gżejjer li hemm f'San Pawl. Jien San Pawl. Iva bekk semmejni hekk għaliex battinti. Fil-fatt Manuel Island semmejni hekk għaliex kien ħabat Manuel. Jien ħatta xej bi kbira mal-Inlandja jibdew jgħidu li kollha go back to your country. Aħna hekk nagħmlu għal dawk in-nies kollha li jitlu mingħajr permess f'pajjiżna. Allura x'beħsibek tagħmel? Jien għalla noħroġ minn hawn. Issa toħroġ Paul minn hawn m'għandekx ċans. Jien Roman ta'. Ek mod ieħor hekk tista' li ovvjament bl-ID card tista' tgħaddi. Aħna qegħdin fix-Schengen tista'. X'inhu x-xogħol li ħadkun qed tagħmel? Jien nikkonverti n-nies xogħli. Bħal Joseph Tarani issa mela, tixraqlek. Ma nafux il-Joseph. Isma' ħija tinħossni isni ras maqtuha. Stenna ftit la tmur Ruma mela ħadħossok ħafna iktarek. Naddi l-linja lura għalikom shooters, grazzi u dak kien kollegament minn għandna. Kemm inbidlu l-affarijiet minn mindu ġi San Pawl għallum. Imma fil-verità tħares fejn tħares hawn Malta. Tant importanti San Pawl illi dejjem ħassib xi ħaġa tfakrek fiha. Veru għandu post lokalità. San Pawl il-baħar. Gżejjer ta' San Pawl. Hawn knejjes, hawn skejjel. Anka pub għandu. Taraħ. Imma kieku kellna naqbdu. L-imbit, hemm l-imbit ta' San Pawl. Kieku kellna naqbdu lil San Pawl. U noħdu eżempju r-rabat fit-triq San Pawl. U jgħaddi minna. Kif iħossu? Naħseb iħossu tajjeb. Qiegħed fit-triq San Pawl u li kieku kellu jitfaċċa San Pawl illum u jgħaddi minn din it-triq u jsib li hija dedikata lilu. Ma xi jiltaqa'. Ili kieku kellu jerġa' jiġi San Pawl. Kellu jiġi San Pawl, U jiġi saħdejkom hawn Jarġa' jitlaq ma joqgħodx. Għara tikdmek il-lifa ngħidlu. Ikollu bżonn tabib, persi gidmitu l-lifa għandu hawnhekk ukoll. Kieku naħseb jaqaf għal-ġiex pastizzi għand is-serkin għax trida, naħseb jieħu naqalih għax fit-triq tiegħu hemm il-gażin ta' San Giuseppe. U għalkemm mhux fit-triq San Pawl, gażin għandu wkoll. Jej! Enti li tnaddaf li triq San Pawl? Ejwa. Jien San Pawl. All right. Imma ġak jiġi San Pawl għalkemm ikun kuntent bik. Mhux hekk? Jien rajtu? San Pawl għandu statwa sabiħa hawnhekk. Lifa. Mela gidmitu l-San Pawl, imma aħna nagħmlu l-monument tagħha biex nibqgħu nfakruh. Imma mnalla kienet il-lifa għax tifridna mill-kumplament tad-dinja. Naħseb jieħu gost bina, għax taħseb. Maħna. U finalment fl-aħħar ta' triq sib din il-pjazza biġmir ta' knisa naħseb hija waħda mill-isbaħ knejjes li għandna f'Malta. Apparti minn hekk hemm ukoll il-katakombi, hemm l-ar fejn jaħsbu li kien jgħix San Pawl, insomma kieku jiġi naħseb illi jkun trattat bħala VIP. U wara kollox ħabba fih ukoll ġew iżuruna 3 papit. U nagħlqu bi ftit ħsibijiet li qal San Pawl. Anke azzjonijiet sa meta l-ħajja tħabtek ma' gżejjer għamel il-ġid. Li hu qara.
Gżejjer u għamil il-ġid. Li qal żgur biex iħobb kulħadd iħobb il-ġirien tiegħu. U di qala qabel ħaġa tal-Airbnb għax issa kulħadd vera sar iħobb il-ġirien. Għal oħra ftit komplikata. Smaħħa naqra. Mela, u qal li dak li nixtieq nagħmel ma nagħmlux u dak li ma nixtieqx nagħmlu nagħmlu. Ma fintix, ma fintix. Qed titkellem iktar fuq il-fidi li daf eżempju l-ġib tal-ġisem tixtieq tagħmelhom, imma ma tagħmelhomx, imma dak taf kif bil-maqlub. Biex iżomm mal-fidi. U għal oħra kbira, imbierek iktar dak li jagħti li jirċievi. Mela tajjeb jagħti. Għax kull darba li ġini l-kontat taxxa, dejjem nagħti, allura għalhekk inħossni tajjeb. Inselmu l-Pawlin kollha f'Kastat Talba.